Il-Kummissjoni Venezja ħarġet opinjoni li biha qalet lill-Gvern ta' Malta li ma jistax ibiddel il-ġurisprudenza tal-Qorti Kostituzzjonali dwar pieni amministrattivi, ħlief b'emenda kostituzzjonali li għandha bżonn maġġoranza ta' żewġ terzi tal-Membri Parlamentari kollha. Il-każ għammet tal-Gvern rid b'sempliċi liġi ordinarja mingħajr żewġ terzi jemenda t-tifsira ta' kliem tal-Kostituzzjoni sabiex pieni amministrattivi li wħud minnhom jammontaw għal miljuni ta' euro ikunu jistgħu jiġu imposti minn organi li mhumiex il-qrati. Il-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta f'diversi sentenzi kienet qalet li dan ma jistax isir. Il-Gvern l-ewwel prova jemenda l-Kostituzzjoni sabiex dan ikun jista' jsir, meta l-Oppożizzjoni oġġezzjonat għal dan u ra li ma kellux allura żewġ terzi meħtieġa, prova jemenda b'liġi ordinarja t-tifsira tal-kliem tal-Kostituzzjoni biex iwaqqas sentenzi tal-ogħla qorti tal-pajjiż. Meta qamet kontroversja dwar dan, ġuristi magħrufa bħall-eks imħallef tal-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem Giovanni Bonello, l-eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg, l-eks imħallef tal-Qorti tal-Ġustizzja u eks Avukat Ġenerali Anthony Borg Barte, sostnew li dan kien jemmina s-supremazija tal-Kostituzzjoni. Il-Gvern maqbud f'dil kontroversja li ħoloq u stess iddeċida li jitlob u stess il-parir tal-Kummissjoni Venezja. Il-Kummissjoni Venezja issa tat raġun lill-Oppożizzjoni u lill-imsemmija esperti tal-liġi. Ebda tibdil ma jista' jsir tal-każijiet tal-Qorti Kostituzzjonali ħlief b'emenda kostituzzjonali li teħtieġ l-appoġġ ta' mill-inqas żewġ terzi tad-deputati tal-Parlament. Din l-opinjoni hija konferma ta' kemm kellha raġun l-Oppożizzjoni u turi l-arroganza tal-Gvern li prova jwaqqas supremazija tal-Kostituzzjoni bi strataġemma li ma rnexxietx bis-saħħa tar-reżistenza tal-Oppożizzjoni nazzjonalista.